Simon Buzottil għandu jitlaq tal-inqas għal-partit. Għal dan l-eks deputant Filip Mifsud f'artiklu fit-Times of Malta. Filip Mifsud kiteb kif l-għażla l-Partit Nazzjonalista hija jekk jibqa' xi ħaffer jew fl-aħħar jiddeċiedi li jibda jibni. Buzottil għandu jitlaq għal-mija u raġuni, kiteb Filip Mifsud, li mbagħad beda jsemmi uħud minnhom. L-eks deputat Nazzjonalista kiteb kif tul l-aħħar 4 snin inbniet perċezzjoni li Buzottil ma jistax ikun elett bħala Prim Ministru. Filip Mifsud qal li jekk fl-aħħar snin Simon Buzottil għamel l-aħjar li seta' ifisser li l-fatt li ma wasalx huwa raġuni oħra li x'għandu jitlaq. Filwaqt li fakkar kif ħafna drabi fl-istħarriġ tal-opinjoni pubblika spiċċa inqas popolari mill-partit tiegħu stess. Imbagħad kien aktar dirett, qal li kienu ħafna ċ-ċirkostanzi fejn Simon Buzottil kien problema, liability, għall-Partit Nazzjonalista. Fost id-deċiżjonijiet li semma kien hemm kif Salvo Malija kien approvat mingħajr madda minn kumitat ta' skrutinju li ħoloq stess biex jevalwa lill-kandidati. Jgħid ukoll kif kienet problema l-koalizzjoni li għabba biha lill-Partit Nazzjonalista Simon Buzottil biex il-Partit Nazzjonalista spiċċa b'siġġu inqas fil-Parlament. Imbagħad, għal Mifsud, il-kampanja elettorali komplet tesponi lil Buzottil anki għax il-Partit Nazzjonalista inqabad fuq siq waħda. U nota kif il-waqt li Buzottil kienet jgħid li jrid jiġri l-elezzjoni fuq prinċipji sar magħruf li l-partit tiegħu kienet jieħu flus illegali mingħand negozjant ewlieni. Filip Mifsud qal li m'hemmx local musical chairs fil-Partit Nazzjonalista. Buzottil għandu jitlaq għax il-Partit Nazzjonalista għandu bżonn idea ġodda. Għal Mifsud. Il-Partit Nazzjonalista għandu bżonn lil xi ħadd li n-nies jarawh li jista' jkun elett, kiteb Filip Mifsud, b'referenza ċara għal kariga ta' Prim Ministru.